Testijiet tad-DNA konfermaw li l-katavru li nstab ġobba golf karozza fil-wied ta' Ħalqormi 3 tal-ġimgħa l-oħra huwa ta' Mario Farrugia ta' 62 sena minn Pembroke. Stqarrija tal-Pulizija qalet dan. Farrugia kien irrapportat nieqes u l-aħħar li der kien fit-28 ta' Marzu li għadda fl-akkwati tar-residenza tiegħu u kien qiegħed jagħmel użu minn vettura Peugeot 407 tal-Lone Grease. Din hija l-istess karozza li fiha Mario Farrugia instab maqtul. Testijiet forensiċi kellhom bżonn isiru wara l-katavru nstab fi stat avvanzat ta' dekompożizzjoni u ma setax jiġi identifikat mill-ewwel. One News kien żvela f'aħbar esklusiva li r-raġel instab mejjed kien qala madwar 45 daqqa ta' sikkina, bħud minnhom huma daqqiet ħfief aktar forma ta' grif, iżda dawk fatali kienu daqqiet fil-qalb u l-pulmun. Nifhmu li l-Pulizija kienet kważi ċerta li l-katavru kien ta' Farrugia, iżda t-testijiet tad-DNA issa taw iċ-ċans biex il-Pulizija tkompli tinvestiga dwar l-aħħar passi ta' Farrugia biex tkun tista' ssolvi dan l-omiċidju. One News kien qal li l-Pulizija elevat numru ta' filmati minn kameras tas-sigurtà sabiex tistabbilixxi d-dinamika tal-każ u kif u meta l-karozza ġiet ipparkjata fi triq il-wied f'Ħalqormi. Jidher il-karozza kienet ilha pparkjata f'Ħalqormi għal madwar 5 ijiem u s-sejba saret wara li bdiet tinxtam riħa tinten mill-karozza.